Fl-aħħar sigħat kienu diversi l-kandidati nazzjonalisti li ħabbru li se jieqfu mill-ħajja politika. Dawn jinkludu nies bħal Charles Azzopardi, Ray Gatt u Oliver Cini li minkejja l-imbuttatura qawwija li nataw minn Alex Borg baqgħu l-art. Jinkludu wkoll persuni bħal Albert Buttigieg li ma kinux jaraw għajn majn Alex Borg, speċjalment minħabba l-pożizzjonijiet sieqlem u sieqlawn fuq l-ambjent. Ma dawn ta' min ifakkar id-disa ex-deputati nazzjonalisti ewlenin fosthom Chris Said, Mario De Marco u Carmefsud Bonnici li jażlu lanqas biss jikkontestaw l-elezzjoni b'Alex Borg bħala kap. Intant minn kitba fuq il-medja soċjali jidher li telaq mill-PN ukoll il-kandidat Awċi Luke Said. Said tilef siġġu fil-Parlament minħabba l-fatt li Alex Borg għażel li jikser l-istatut tal-Partit Nazzjonalista biex iżomm is-siġġu fuq Għawdex. Filwaqt li dawk qrib Borg ippruvaw jagħtu l-impressjoni li Luke Said kien se jkompli jimmilita fil-Partit Nazzjonalista, fuq il-paġna tal-ambjentalista Awċi Daniel Cilja intqal eżatt bil-kontra. Cilja ħabbar li Luke Said se jkun qed jingħaqad mill-ġdid ma laqda din l-art ħelwa Għawdex. Dan għaliex skont Cilja li Luke Said ma riduhx fil-Parlament, mhux fuq il-bankijiet tad-deċiżjonijiet. F'din l-art ħelwa, Cilja qal li Luke Said se jkun jista' jagħmel ħidma vera għal Għawdex. Waqt il-kampanja elettorali, Daniel Cilja kien wieħed minn dawk li kien ħareġ jikkritika lil Partit Nazzjonalista meta ċ-chatbot li kienu poġġew fuq il-website tagħhom kien kixef il-pjanijiet sigriti tal-Partit Nazzjonalista għal port tal-Imġar. B'reazzjoni għal mistoqsijiet li kienu saru mill-ambjentalisti Għawċin, il-PN kien spiċċa neħħa ritratti minn fuq is-sit tiegħu u pprova jagħti l-impressjoni li dak li kienu qed jgħidu l-ambjentalisti ma kienx minnu.